Huwa importanti li l-industrija u t-taħriġ jingħaqdu flimkien biex isaħħu l-potenzjal ekonomiku li s-setturi varji jistgħu joffru. Dan intqal minn numru ta' esponenti mis-setturi tal-ekonomija u tal-edukazzjoni f'Għawdex. Dan meta Tlieta filgħodu saret konferenza dwar Education Plus f'Għawdex. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo qal li kulħadd għandu jingħata l-opportunità li ikabbar il-potenzjal tiegħu. Sostna li l-iskola waħedha mhux dejjem tkun biżżejjed filwaqt li dak li jiġri barra mill-iskola ukoll jista' jkun ta' tagħlim kbir. Żied jgħid li l-inizjattivi li jaqgħu taħt Education Plus għandhom jinkludu benefiċċji għall-individwu, għal min iħaddem u għas-soċjetà filwaqt li jkun hemm bidla fil-mentalità. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u Xogħol Evarist Bartolo qal li Għawdex għandu potenzjal qawwi li jista' jwassal għal tiġdid f'diversi oqsma. Biex Għawdex kollu tiġdid mhux biss fil-qasam edukattiv tiegħu ma wkoll fil-qasam soċjali u fil-qasam ekonomiku biex ikollu futur. Għawdex jista' jkollu futur, jista' jkollu żvilupp ekonomiku aħjar fil-qasam tat-turiżmu, fil-qasam tas-servizzi finanzjarji, fil-qasam tal-informatika, fil-qasam tal-agrikoltura, fil-qasam tal-artiġanat. Il-Ministru Bartolo qal li 92% tal-istudenti fil-5 sena tas-sekondarja f'Għawdex ikomplu fl-edukazzjoni tagħhom. Qal li dan huwa perċentwal tajjeb ħafna, iżda sostna li għad fadal xi jsir.